Il-Malta Trust Foundation fetħet iċ-ċentru tal-mużika u l-arti bl-isem ta' Villa Bjanka f'Birkirkara. Din id-dar infetħet wara li b'mod ġenerus ingħatat lill-fondazzjoni u fi żmien sena din ġiet irranġata ċentru tal-ogħla livell. Dan iċ-ċentru huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu hekk kif fih se jkunu offruti lezzjonijiet tal-mużika u anke terapija permezz tal-mużika lil tfal b'diżabilità. Dan iċ-ċentru ġie inawgurat miċ-chairperson tal-Malta Trust Foundation, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka. Colejro Preka qalet kif din kienet ħolma ta' 7 snin ilu u wara ħafna xogħol saret realtà. Qalet kif dan iċ-ċentru aktar tfal se jilħqu l-potenzjal tagħhom. Daċ-ċentru se jkun propju l-ispazju għalihom u l-opportunità għalihom biex ikunu jistgħu jkollhom esperjenza mużikali mill-isbaħ imma wkoll dawk li jixtiequ anke jitgħallmu għandhom l-opportunità permezz ta' għalliema tal-mużika speċjalizzati propju fis-settur. Fl-inawgurazzjoni ta' dan iċ-ċentru Anjus tkellem mad-direttur ta' dan iċ-ċentru Rosetta De Battista. Allura Villa Bjanka tkun qed tara ħafna tfal fil-fatt diġà ftit ġimgħat għaddew u ġa qed naraw xi 85 children enrolled li hawnhekk jew jitgħallmu l-mużika jew jużaw il-mużika għal bżonnijiet li għandhom huma anki forsi tifel jew tifla li ma tantx juża l-vuċi jew ma tantx juża l-kliem jista' jkun jesprimi ruħu fil-mużika. Il-mużika għandha xi ħaġa tant speċjali fis-sens li tista' tgħinek ikollok iktar mod biex tikkomunika ma' dak li jkun. Fl-inawgurazzjoni taċ-ċentru flimkien mal-President Emeritu ingħaqdu wkoll Alessia, Quivin, Matteo u Melania, 4 tfal u żgħażagħ li se jkunu qed jirċievu servizz minn dan iċ-ċentru. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministri Rodrigue Galdez u Giulia Farrugia Portelli.